A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Min qalbi l-aktar eżist nilqakom għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Ejjew nkomplu ngħixu b'impenn dan iż-żmien għażiż u qaddis tar-Randan li għandu bħal 3 aspetti prinċipali: it-talb, il-penitenza u l-karità, u li dawn it-3 aspetti isostnu lil xulxin. Ejjew nibdew din l-Ewkaristija billi narfu nuqqasijiet tagħna u nindmu minnhom u hekk nitħejjew tajjeb għaliha. Int li l-qajt bimħabba kbira l-indiema ta' Pietru, mulej ħnina. Mulej ħnina. Int li wett il-ġenna lil ħallil niedem fuq salib, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li tidħol għalina midinbin quddiem il-Missier, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. B'tjieba u ħnina mulej ħares lejn il-qima tal-poplu tiegħek biex aħna li qegħdin inrażnu l-ġisem u niċċaħdu fil-ħtiġijiet tiegħu inqawwu lir-ruħ tagħna bil-frott tal-emejjel tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġona. F'dak iż-żmien, il-kelma tal-mulej waslet lil Ġona u qallu: mur f'Ninwe il-belt il-kbira u x'għandrila li ngħidlek jien. U Ġona qam u mar f'Ninwe kif qallu l-mulej. Issa Ninwe kienet belt kbira l-aħħar, trid 3 ijiem biex timxiha. Ġona kif daħal il-belt beda ġurnata mixi, ixandar u jgħid 40 jum ieħor u Ninwe issir ħerba. In-nies ta' Ninwe emmnu falla, nedew sawma u libsu xkejjer, mill-kbir saż-żgħir.
L-aħbar waslet għand is-sultan ta' Ninwe u qam minn fuq it-tron tiegħu, neħħa minn fuq il-mantell tiegħu, inkesa biex kora u ntasab fuq l-irmiet. U ħarġu jxandru jgħidu f'Ninwe b'digriet tas-sultan u tal-gbarat tiegħu, la nies, la annimali, la bejjem u lanqas merħliet. Ħadd m'għandu jduq xejn, u la jiraw u lanqas jixorbu ilma, u jinksew biex kejjer. Kemm il-bnedmin u kemm l-annimali jgħajtu b'qawwa lejn Alla, u kull wieħed jerġa' lura minn triqtu l-ħażina u mill-ħsara li jagħmel bidejh. Min jaf jekk Alla jibdilux u jisobx bih, u jdur mill-korla mixawla tiegħu, u aħna ma nintilfux. U Alla ra x'għamlu kif reġgħu lura minn triqthom il-ħażina, u Alla reġa' bdielu mid-deni li qal li kien se jagħmlilhom u m'għamlux. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Flimkien qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Ikollok ħnina minni o Alla fit-tjubitek, fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassartijieti. Aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Oħloq fija qalb safja o Alla u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn qudiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Għax lilek ma joġbokx is-sagrifiċċju, nofrilek vittmi maħruqa u ma tilħaqhomx. Is-sagrifiċċju tiegħi o Alla u l-qalb niedma, qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Flimkien qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Glorja u tifħir lilek Kristu. Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha jgħid il-Mulej, għax jien twajjeb u ħanin. Il-Mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek Mulej. Meta l-folla tan-nies żdiedet, Ġesu qabad u qal: nisel ħażin huwa dan in-nisel, irid sinjal, imma ebda sinjal ma jingħatalu ħlief is-sinjal ta' Ġona. Għax bħalma Ġona sar sinjal għan-nies ta' Ninwe, hekk isir bin il-bniedem għal dan in-nisel. F'jum il-ħaqq, is-sultana tan-nofsinhar qed tqum man-nies ta' dan in-nisel u tikkundannahom għax ġiet mitruf tal-art biex tisma' l-erf ta' Salamun. U waraw li hawnhekk hawn min huwa aqwa minn Salamun. F'jum il-ħaqq in-nies ta' Ninwe qed iqumu ma' dan in-nisel u jikkundannawh għax huma nidmu wara il-predikazzjoni ta' Ġona u waraw li hawnhekk hawn min huwa aqwa minn Ġona. Il-kelma tal-Mulej. Nroddu ħajr l-Alla. Jista' jiġri li xi insara jorbtu l-fidi tagħhom ma' xi ġrajiet jew avvenimenti spettakolari. Xi dera, viżjoni, xi messaġġ. Imma llum Ġesu qiegħed jgħidilna li ebda sinjal ma jingħata lil dan in-nisel ta' żmien huma dan jottalina wkoll. Ħlief is-sinjal ta' Ġona. Smajna dak li għamel Ġona fl-ewwel qari meta wassal aħbar ta' konverżjoni u ndiema lin-nies ta' Ninwe belt kbira. U allura x'inhu huwa s-sinjal ta' Ġona li qed isemmi Ġesu? Il-konverżjoni. Il-koll kemm aħna neħtieġu il-konverżjoni li aħna inħallu warajna dak li huwa negattiv, dak li huwa dnub, dak li huwa jasar u nersqu lejn il-ħelsien veru, lejn
ir-rispett, il-verità, l-onestà. U Ġesu jisemmi eżempju ieħor lin-nies ta' żmienu, isemmi lis-sultana ta' nofsinhar li ġiet tisma' l-erf ta' Salamun. Min kienet din is-sultana ta' nofsinhar? Ma nafux min kienet bl-eżatt. Forsi ġiet fejn hemm is-Sudan tal-lum jew l-Etjopja, jew forsi ġiet min-naħa t'isfel tal-Arabja fejn hemm il-Yemen tal-lum, imma kienet min kienet dil-persuna kellha qaċċ biex tikber fl-erf u għalhekk ġiet tfittex lil Salamun. Allura permezz ta' dan l-eżempju Ġesu qed jgħidilna imma inti qed tfittex dak li huwa essenzjali, l-erf veru, qed tfittex li inti tibbaża ħajtek fuq il-kelma u fuq is-sagramenti u mhux fuq affarijiet oħrajn li jiġu u jmorru u li mhumiex importanti u li huma spettakolari. U għalhekk iż-żmien tar-Randan huwa żmien importanti għal kull wieħed u waħda minna. Ir-Randan qisu rebbija għar-ruħ. Daqt tibda r-rebbija u nibdew naraw fejn tfadal il-fjuri, il-kxejjex, is-siġar, iħaddru u jibdew il-proċess li wassal għal frott. Ir-Randan huwa bħal rebbija għar-ruħ tagħna. Għax aħna nersqu lejn il-mulej permezz tat-talb, permezz tal-penitenza, permezz tal-karità. U aħna jum wara l-ieħor matul ir-Randan nagħmlu minn kollox biex aħna is-sinjali li l-mulej jagħtina noħduhom. Kif? Billi ngħixu jum wara l-ieħor il-konverżjoni. Inti prova identifika ħaġa waħda jew tnejn mhux iktar għax tispiċċa ma tagħmel xejn. Identifika ħaġa waħda jew tnejn difett li tħoss li hemm fik, xi nuqqas u waħdem fuqu. Fittex l-għajnuna, itlob, għamel minn kollox biex matul dan ir-Randan bil-grazzja tal-mulej inti allura tinħeles minn dak li qiegħed iżommok il-sir. Ejjew għalhekk nilqgħu llum din l-aħbar tajba li l-mulej batinna, ejjew nagħtu importanza għal dawn iż-żewġ sinjali, il-konverżjoni u l-għaġġ it-tfittxija għall-mulej. U inti iktar ma tfittex il-mulej, inti iktar ħadkun qiegħed tidħol f'dil mixja ta' konverżjoni. Mhix xi ħaġa fl-ajru kif għedtilkom, identifika ħaġa waħda jew tnejn u waħdem fuqha biex inti fuq dil ħaġa jew oħra matul dar Randan tagħmel progress u tgħix tassew l-indiema li l-mulej jixtieq jara fik. U dak ikun sinjal qawwi, sinjal veru. Ħuti jeżis, fir-Randan Alla jistedinna biex induru lejh b'qalb niedma, għax hu ħanin u twajjeb ma' kull min isejjaħlu. Nerfgħu lejh dawn it-talbiet tagħna fil-waqt li nitolbuh bl-umiltà u ngħidulu wara kull talba, mulej qawwi l-ħajja tal-poplu mifdi minn Kristu. Għall-Knisja biex qatt ma tieqaf tikkonverti għall-Evanġelju li xandar jum wara l-ieħor għas-salvazzjoni tagħna l-bnedmin nitolbu. Mulej qawwi l-ħajja tal-poplu mifdi minn Kristu. Nitolbu għal politiċi fid-dinja kollha biex iħossu l-bżonn li iwarbu kull tentazzjoni ta' supervja, ta' qawwa ta' rasibsa u gburija u jikkonvertu bl-għajnuna tal-kelma li għandha tmexxi l-għażliet tagħhom. Nitolbu. Mulej qawwi l-ħajja tal-poplu mifdi minn Kristu. Għal min jgħix fid-dnub u skjaf tal-ħażen biex jifhem li l-qawwa ta' Kristu tista' tirbaħ u tbiddlu fi bniedem ġdid. Nitolbu. Mulej qawwi l-ħajja tal-poplu mifdi minn Kristu. Għall-komunità nisranija kollha biex tagħti xhieda ta' komunità umli li tikkonverti bis-smigħ tal-kelma tiegħek u b'impenn li jaqbel magħha. Nitolbu. Mulej qawwi l-ħajja tal-poplu mifdi minn Kristu. Ftakar mulej fl-imħabba u tjiba tiegħek għax il-ħniena tiegħek ibla tarf.
Eħles il-poplu tiegħek minn kull ħażen u għatih qalb niedma f'dan iż-żmien ta' grazzja bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mill-frott li inti tajtna mulej aħna ġibna dawn l-offerti biex nikkonsagrawhom lill-ismek. Bħalma inti bdilhom għalina f'sagrament, hekk ukoll għamel li jkunu għalina ta' fejqana għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna għal fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew li nroddulek ħajr, mulej missier qaddis, għaliex int kollok tjieba u ħnina u ma tedix tħeġġiġna għal ħajja aħjar. Twedna bla qiegħda il-maħfra tiegħek u tistieden il-midinbin biex jafdaw biss fit-tjieba tiegħek. Int ma tbieċ minna għalkemm ksirna kemm il-darba l-patt tagħna miegħek. Iżda bibnek Ġesu Kristu Sidna inti rbat miegħek il-bnedmin kollha b'rabtek qawwija li xejn ma jista' jħollha. U issa li tajdan iż-żmien ta' grazzja u rikonċiljazzjoni lil poplu tiegħek u jdur lejk. Għatih il-ħajja mill-ġdid fi Kristu bil-qawwa tal-Ispiritu Santu li bla qiegħda jissawwab fina. Ħajkun ta' servizz għall bnedmin kollha. Għalhekk mistaġbin dan l-emil tiegħek ta' ħnien nroddulek ħajr u nsieħbu t-tifħir tagħna ma' dak tal-qtajja kollha tas-sema biex infaħru l-qawwa ta' mħabbtek u nxandru l-ferħ tagħna għas-salvazzjoni li ksibna aħna u ngħidu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. O Alla, insa mill-ħolqien tad-dinja tagħmel kull ma hu meħtieġ biex il-bniedem ikun qaddis bħalek. Ħares għalhekk lejn dan il-poplu tiegħek li nġabar hawn u sawwa bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek fuq dawn l-offerti biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' ibnek il-Ażiż Ġesu Kristu Sidna li fih aħna l-koll uliedek. Meta konna mitlufin u ma stajniex aktar nersqu lejk, int ħabbejtna b'imħabba li ma bħala. Ibnek l-Ażiż li hu waħdu l-ġust talilu nnifsu f'idejna u ma stmerx li jkun imsallab għalina. Iżda qabel ma fetaħ idejh fuq is-salib bejn is-sema u l-art biex ikun sinjal għal dejjem tal-patt tiegħek magħna, rid jagħmel l-ikla tal-għid mad-dixxipli tiegħu. U waqt li kien fuq il-mejda ħal ħobs ratt il-ħajr birek qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kullu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kull wara l-ikla u li kien jaf li se jħabbeb kollox fih bid-dem li kien se jxerret fuq is-salib, ħal-kalċi mimli mbit reġa' ratti l-ħajr taħli l-ħbibu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi, salvana ento, salvatur tad-dinja, x'bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu t-tifkira ta' Ġesu Kristu li hu lejt tagħna u slim tas-sew għalina u niċċelebraw il-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja waqt li qegħdin nistennew il-jum għażiż tat-tieni miġja tiegħu. Nofrulek u Alla fidilu veru din il-vittma li tikseb għall-bnedmin kollha il-grazzja tiegħek. U missier l-aktar ħanin fit-tjieba tiegħek ħares bħarsa ta' ħniena lejn dawk li qed torbot miegħek għax qed tagħtihom li jissieħbu f'dan is-sagrifiċċju waħdini ta' Kristu. Bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek għamel li jingħaqdu f'ġisem wieħed biex fih tintemm kull firda bejniethom. Żommna l-koll fehma waħda u qalb waħda mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton. Ejna nħejju l-miġġa ta' saltnatek sa ma tasal is-sija li nidhru quddiemek qaddisin fost il-qaddisin tas-sema mal-Verġni Mqazza Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli, mal-Beata Marija Deodata Pisani u maħutna mejtin li aħna nafdaw għal-ħniena tiegħek. Imbagħad mibdulin f'ħolqien ġdid u meħlusin minn kull taqsir inkunu nistgħu tassew fiċ-ċokon tagħna inroddulek il-ħajr ta' Kristu ibnek li jgħix għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu, it-talba tal-aħwa u lit l-istess missier. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slim u laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna stqarabnu bihom għall-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek. Eħlisti meħtijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu Ġesu,
il-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi dnub tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Illum mod partikolari nitolbu wkoll l-interċessjoni tal-Beata Marija Addeodata Pisani. Biex li warran dan ma ssirx it-tifkira tagħha imma xorta waħda nistgħu nitolbu l-interċessjoni tagħha. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu jitsaw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu jitsaw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu jitsaw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Grazzi Sinjur Alla. U għaffir li Sinjur Alla. Nitolbu. Inti qatt ma tieqaf titmana o Alla bil-kelma u bis-sagramenti tiegħek. Għamel nitolbuk li dan l-ikel qaddis li tatina iġibilna il-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej u nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova ttenkej.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla ta' nisma' t-talb tagħna eħlesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubit neħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema iqda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna dnubietna palma nafru l-minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna dnubietna palma nafru l-minnu ħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana.
tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-5 misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet inkurunata Sultana tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, afrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana om tal-ħniena ħajja ħlewwa u tama tagħna slima lik. Lilek jingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek o ħanina o pija o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjonijiet tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, afrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erbieħ kollha tal-purgatorju għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Jistrieħu ma' fis-sliem. Amen.
mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu smana, Kristu il-qattal b'tana, Kristu il-qattal b'tana, Missier Eternalla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om mit-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok nina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, togi ta' David, itlob għalina, togi ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla tneħid nubit tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla tneħid nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla tneħid nubit tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom malla, biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. għati l-inna għaddeja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni, nkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġergħu fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddex Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu lill-Alla għalina.
nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.